Il-Prim Ministru għamel messaġġ favur l-inklużjoni ta' persuni b'diżabilità fil-qasam tax-xogħol. Dan f'ġimgħa fejn l-inizjattiva tal-Gvern li żżid aktar persuni b'diżabilità fil-post tax-xogħol spikkat ikkontestata fil-qorti mill-laqdiet ta' min iħaddem. Il-Prim Ministru tkellem dwar dan fil-messaġġ tradizzjonali fl-okkażjoni tal-festi tal-Milied u fakkar li dan iż-żmien huwa wieħed fejn nirriflettu dwar l-għaqda. Għalhekk għal il-Prim Ministru huwa importanti li jkun hemm riflessjoni fuq dawk in-nies li jkunu għaddejjin minn ċirkostanzi diffiċli. Kien hawn li tkellem dwar l-importanza li jkun hemm integrazzjoni sħiħa għal dawk il-persuni li għandhom xi diżabilità. U għandna il-modell sabiħ tant fejn tfal ta' kwalunkwe abilità, ta' kwalunkwe diżabilità jkunu qegħdin flimkien fl-istess klassi jitalmu u jintegraw flimkien. B'xorta ħażina dak il-modell tant sabiħ jispiċċa mal-iskola. Fil-postijiet tax-xogħol m'għandniex l-integrazzjoni li għan bżonn. U għalhekk irridu nagħmlu sforzi enormi biex l-integrazzjoni li t-tfal tagħna għal dawn l-aħħar 15-20 sena draw fil-klassi tagħhom jarawha wkoll fuq il-post tax-xogħol. U rridu nagħmlu dawn l-isforzi biex persuni b'diżabilità ikollhom post tax-xogħol diċenti fejn mhux biss jkunu dipendenti, anzi kemm jista' jkun ma jkunux dipendenti fuq l-assistenza soċjali li tibqa' tingħata xorta waħda għax diżabilità ma teħles qatt minnha sfortunatament, imma tingħata d-dinjità ta' post tax-xogħol. Il-Prim Ministru għamel ukoll referenza l qagħda politika internazzjonali, partikolarment fil-Libja u s-Sirja. Semma kif l-aħħar jiem kien hemm ix-xaq ta' tama u semma kif fil-każ tal-Libja Malta reġgħet kienet punt ta' dialogu kif se tieqpa' għalli ġej. Il-President Marie-Louise Coleiro Preca qalet li il-Milied huwa jum speċjali ħafna u rridu niftakru f'dawk li ma jistgħux ikollhom l-istess opportunitajiet bħal oħrajn. Dwar l-għaqda u s-solidarjetà tkellem il-kap tal-Oppożizzjoni filwaqt li l-Arċisqof semma l-ħtieġa li nifhmu s-sinifikat veru tal-Milied.